Fl-aħħar jiem smajna diversi persuni li resqu l-qudiem biex jikxfu l-mod skandalus ta' kif il-Ministeru għal-Għawdex taħt Giovanna De Bono kien juża fondi pubbliċi biex jagħmel xogħlijiet fil-privat għal-voti. Iżda issa jidher li wasal fit-tmiem l-proċess biex hemm l-ewwel whistleblower uffiċjali li qed jingħata protezzjoni biex jikxef kollox. Mistoqsi dwar l-aħħar żviluppi fl-iskandlu ta' Għawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li hemm persuna li għaddiet mill-proċess legali sabiex tagħmel użu minn din il-liġi. Informat żgur li hemm uffiċjalment whistleblower. Jifieri mhux persuna li qed tallega affarijiet, ma persuna li aċċediet għal liġi tal-whistleblower u li issa qed tiġi protetta bħala whistleblower formalment. Il-liġi tal-whistleblower li toffri protezzjoni l min jikxef korruzzjoni u abbużi kienet fost ewwel liġijiet li dan il-gvern daħħal biex jassigura trasparenza u l-kontabilta politika. Huwa mistenni li l-fatt li fil-każ ta' Għawdex issa hemm persuna rikonoxxuta bħala whistleblower b'mod uffiċjali, dan se jkun qed jgħin l-investigazzjonijiet tal-pulizija. Investigazzjonijiet iffukati fuq l-allegazzjoni li fi żmien li Giovanna De Bono kienet Ministru għal Għawdex kien isir xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi. Dan skont skema mħadma mir-raġel tagħha li kien imexxi dipartiment importanti taħt l-istess Ministeru.